Il-park għandu bżonn l-għajnuna tal-poplu Malti u għawċi kollu. Kien dan il-messaġġ ewlieni ta' Christopher Borg, proprjetarju tal-WildLife Park fl-Imtaħleb li matul l-aħħar ġimgħa safa vittma ta' nirien kbar. Fuq wiċċ Borg deret b'mod evidenti d-dieqa u l-kommozzjoni li bħalissa qed iġorr, dan minħabba dik li kienet iddaru l-post fejn qatta parti kbira minn ħajtu issa intilfet. Ma' One News Christopher sostna li kemmu kif ukoll l-annimali fl-aħħar jiem għaddew minn xokk qawwi. Xokk qawwi, trauma, però nemmen li ma tistax taqafaw u tibqa' għaddej. Mal-wasla tagħna fil-park kienet evidenti l-ħemda fil-post, ħemda li sa nhar it-tlieta ma kontx tismagħha bil-ħsejjes sbieħ tal-bosta annimali eżotiċi li kienu jsawru l-post. Kenna l-opportunità li nżuru dak li għatfadal mill-park u stajna ninnutaw li dawk l-annimali li nexxilhom jibqgħu ħajjin qegħdin f'post tranquill mingħajr ebda biża', biss l ftit jiem ma kinux l-istess. Il-kundizzjoni tal-annimali li għandna u reġa' ġiet normal. F'daw l-aħħar ġranet, nista' nammetti li wara trauma kollha li kien hawn, il-behavior tagħhom ma kienx tajjeb, imma sa f'daw l-aħħar ġranet improvjat għall-aħjar. L-ikel beda jerġa' jittikel għan-normal, ġifieri issa bħala animal welfare issue, grazzi ħanin Alla ġejna okej. Però stilla tbaqa' ħafna xi jsir biex inkunu nistgħu nimprovjaw l-enclosures. Fatt interessanti li spjeganna Dylan it-tifel ta' Christopher kien li waqt in-nirien li ħakmu l-park meta daħlu biex jippruvaw isalvaw xi annimali sabu żewġ orsijiet jogi u padi manqin flimkien bil-biża' taħt l-ilma. Min-naħa tiegħu Christopher irringrazzja l-Gvern Malti għall-għajnuna li qed jagħti b'mod speċjali min-naħa tad-Direttorat tat-Tindif. Borg spiċċa b'appell wieħed sinċir għall-poplu Malti u għawċi. Bħalissa nixtieq nenfasizza li l-park biss għandu bżonn l-għajnuna. Għalina personali aħna qegħdin tajjeb, però il-park għandu bżonn fondi biex jerġa' jiġi fi stat aħjar milli kien jekk possibbli.